l-om għanna il-Shadow Minister Krista Jones u l-Honorable Blight Pooley, it-nejn għandhom xaqsmu ma l-sports u naturalment għandhom l-sports ħafna għalbu. Intajna unek il-lom għajat nilkom u kol biex għanka f-istessin. Naqsmu il-xew għazbi għal-miliet, għallum ġima nkunu kol ħatta tegħu il-miliet u nishti il-li il-żewġ personatajt li għanna unek anki personalment jaddu il-messagġi taħħom. Jaddu il-messagġi taħħom u anki l-auguri. L-għun ma nistieden l-onorevoli Krista Jones, ċero minister tal-isports. Bħalhom involut f'qiegħed oħra ma disċiplini differenti. Li ma kinux huma l-isport tagħhom ma hemm xi ultim. U naħseb barra l-isportivi, l-amministraturi jixirhom kulti fħir tax-xogħol li jagħmlu, ħafna xogħol volontarju li ma jkunx. Il-messaġġ tiegħek u bla dubju nagħti l-messaġġ issa nħalli f'idejn l-onorevoli Pooley biex jgħaddi l-messaġġ tiegħu. Grazie ħafna Franz. Onorevoli kollega, u għata piċira li jgħu koll li nkun għawnek l-lum la għunet waqdin attività oħra ta' solidarieta bl-sport. L-sport u koll f'dan l-axar snin specialment daħal element għawwi fih fejn nieħdu gost nippratikaw l-sport imma fl-istess ħin u koll nkunu qegħdin ngħinu wkoll kawżi ġusti oħrajn. U ovvjament f'dan l-ismien l-ispirtu kun wieħed iktar qawwi allura wieħed jogost iktar li jagħmel dan l-affarijiet. Però anki jien nixtieq nuri l-apprezzament tiegħi għal dak illi tagħmlu hawnhekk. Illum naħseb illi bil-ħidma ta' ħafna nies bħalkom, ta' ħafna nies.
Grazie.